Uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili huma lesti biex jiddekontaminaw post li jkun indikat bħala wieħed kontaminat minn xi infezzjoni. L-Uffiċjal tas-Sezzjoni Marittima u tal-Hazmat Zammit spjega li s-sezzjoni tal-Hazmat li tieħu ħsieb perikli li jinvolvu materjal perikolus bħall-kimika u radjoloġija fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għandha ħaddiema mħarġa biex jevitaw li tfaqqa xi epidemija. In-nies huma trenjati u attrezzati għandhom il-bis protettiv li meta jiġu dat tip ta' problemi fuq il-pajjiż aħna nistgħu nirrispondu skont kif meħtieġ. Is-Sur Zammit sostna li f'dawn il-każijiet id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jaħdem id fit mad-Dipartiment tas-Saħħa. Spjega li l-awtoritajiet tas-saħħa jinformaw lilhom biex ineħħu kull periklu f'post pubbliku fejn fost l-oħrajn imorru jiddekontaminaw post li jista' jkun intlaqat minn xi infezzjoni. Saħaq li din hija proċedura li ssir fi kwalunkwe każ ta' epidemija li tista' tfaqqa. Aħna diġà kellna diversi, ħadna ġifieri konna stand-by meta kien hawn is-SARS, meta kien hawn il-swine flu u diversi epidemiji oħra. L-Uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili kompla jispjega kif il-ħaddiema ikunu protetti minn kwalunkwe periklu ta' infezzjoni. Nistgħu jibsu l-bis protettiv u wara li jagħmlu x-xogħol jiġu ddekontaminati f'daw it-tienet li għandna warajna. Bażikament ishom mobile showers li aħna naħduhom fuq il-post u dik il-persuna li se ġiet ikkontaminata tista' tneħħi il-kontaminazzjoni minn fuqha biex fl-aħħar mill-aħħar il-ħaddiem ikun imnaddaf kif suppost u ma jkollu ebda periklu. Is-Sur Zammit ċċena l-fatt li l-awtoritajiet f'pajjiżna qed jieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji sabiex it-tifqija tal-coronavirus li laqtet diversi pajjiżi madwar id-dinja tkun ikkontrollata f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.